Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK edha terġa' tintroduċi l-Barbaġan f'Malta permezz ta' proġett li jippromovi l-konservazzjoni tal-asafar selvaġġi. Il-Barbaġan li huwa tip ta' kokka huwa tajra skarsa minn pajjiżna u l-aħħar darba li bejjed f'Malta kien 35 sena ilu. Fir-razzett tal-bal fil-Buskett, il-Federazzjoni bniet diversi guvi li fihom qed terġa' tintroduċi l-Barbaġan f'Malta. Tant li llum hemm żewġ pari ta' Barbaġan li kif jixed il-filmat li għaddej bħalissa par minnhom faqqas il-frieħ ftit tal-jimilu. Il-President tal-FKNK, Joe Perci Calassone, fisser il-proġett bħala ħolma li qiegħda ssir realtà, tant li wieħed minnhom diġà qabad ġurdin kbir. Ferħ kbir li l-ġimgħa l-oħra ġimgħu ftit ġranet ilu kellna l-ewwel żewġ tifrieħ. Allora dik kienet diġà impetus kbir għal suċċess tal proġett. Ir-raġel li hu captive bred qabad ġurdin mis-salvaġġ qabdu minn ġolguva għadda minn taħt u qabdu li dik hija xi ħaġa wkoll fenomenali għaliex normalment il-captive bred birds ma jkollhomx l-istess istinti jew jgħidu li ma jkollhomx, ma fil-fatt qed ninnotaw illi għandhom. Fir-razzett hemm 3 guvi speċjalizzati u waħda mill-guvi se tintuża biex fi ftit tal-ġimgħa oħra il-Barbaġan jitpoġġa fiha sabiex jitrawmu qabel ma jmorru fl-ambjent naturali Malti. Biex aħna issa meta niġu għat-tluq tal-fliles, meta jikbru ovvjament tajru jkollhom ir-rix jibdew itiru, aħna niftħulhom b'mod illi nħallulhom il-guva miftuħa biex nistgħu nikkomplementawlhom l-ikel. Biex daw jafu li hawnhekk ħajsibu l-ikel. Il-moment li jibdew jikkaċċaw weħedhom u l-moment li jibdew jsibu l-ikel weħedhom, mbagħad ħajkunu free u jibdew il-bejt tagħhom in the wild u jerġa' jkollna fl-ambjent naturali il-Barbaġan jiġri magħna. Kull min interessat se jkun jista' jara l-Barbaġanni fil-guvi permezz ta' kameras diretti fuq is-sit elettroniku tal-Federazzjoni. L-FKNK se tagħmel dan il-proġett u jingħataw fondi mis-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja Sajt u Drittijiet tal-Annimali. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri taħar lill-Federazzjoni tal-inizjattiva li ħadu u għal dan il-proġett se jerġa' jistabbilixxi popolazzjoni ta' Barbaġan f'ambjenti adattati f'Malta u f'Għawdex b'teknika speċjali li kienet prattikata b'suċċess fir-Renju Unit. Qal li apparti l-FKNK kienu 4 qdiet oħra mhux governattivi li jingħataw għajnuna finanzjarja għal proġetti li jippromovu l-konservazzjoni tal-asafar salvaġġi b'total ta' aktar minn 106,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.